Il-Gvern ħareġ espressjoni ta' interess għas-sit tal-White Rocks f'Baħar iċ-Ċaq. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona qal li l-Gvern għandu lan li l-White Rocks jinbidel fi proġett turistiku ta' livell għoli mal-Kosta Maltija. Aħna din nitkellmu fuq żvilupp allura illi tassew ta' bilħaq jilħaq livelli għolja ħafna biex ikun kemm attrajenti ħafna għalina l-Maltin li ngħixu hawnhekk li ħajkonna aċċess pubbliku għalih, kif ukoll għal kull min jrid jiġi minn barra biex jew jgħix hawnhekk jew inkella jinvesti f'din il-proprjetà. Il-Gvern irid li f'dan l-iżvilupp ikun hemm numru ta' faċilitajiet, fosthom lukandi lussużi ta' mhux anqas minn 5 tilel. Dawn il-lukandi irid kollhom ċertu karatteristiċi bħal suites, ġonna kbar b'funtani, veduti u atmosfera ta' tranquillità. Il-Gvern qed jikkunsidra l-possibilità li jkun hemm residenzi lussużi bbażati fuq żvilupp sostenibbli. Dawn għandhom ikunu residenzi li joffru elementi li ma jinstabux f'lukanda. Il-Gvern qed jipproponi Lifestyle Community Village. L-art fil-White Rocks mhux se tinbena kollha u l-kumpless tal-White Rocks jirrappreżenta 38% tas-sit li ħareġ b'din l-espressjoni ta' interess. B'hekk White Rocks se jkollha madwar 400 tonna ta' art. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-kumpanija jew kumpaniji li se jidħlu għal dan il-proġett se jkollhom konċessjoni tal-art għal 65 sena, filwaqt li min jieħu l-proġett irid jippreserva l-art agrikola u ekoloġika li ddawwar is-sit. Il-Ministru qal li investituri Maltin u anke barranin diġà urew l-interess tagħhom f'dan il-proġett. Id-dokument tal-espressjoni ta' interess jista' jinġabar sal-20 ta' Settembru, bl-aħħar jum li fih jistgħu jintlaqgħu s-sottomissjonijiet huwa l-24 ta' Ottubru.